Huma komuni ħafna l-każi ta' frodi permezz tal-viża. Iddikjarat dan l-Ispettur Yvonne Farrugia meta kienet qed tieħu sehem fil-programm One News Breakfast fejn Dominic Cini qasam l-esperjenza qarsa li għadda minnha fl-aħħar ġimgħat. Konna ħanorqdu fil-għaxija u nirċievi bejn wieħed u ieħor bejn 20 u 25 SMS li jgħidlek meta normalment ikollok kard meta tixtri jibgħatlek SMS li xtrajt. U rċevejt daw f'daqqa. U dak il-ħin ħaġtara jiena u terġa' laqas stejt forsi min jekk iħekkjaw il-kard minn Malta, minn barra minn Malta. Tan probabbli tħalt f'xi sajt biex nixtri xi ħaġa, kulħadd jixtri ħwejjeġ affarijiet oħra. U dak il-ħin tant ħatqata li ċempilt il-bank, dal-bank partikolari li għand il-viża u għalu li tepanikja xejn, għalu li issa ninvestigaw aħna. L-Ispettur irrakkontat kif dak li għadda minnu Cini huwa każ li tiltaqa' miegħu ħafna l-Pulizija. Fil-fatt aħna l-Pulizija nirċievu ħafna rapporti ta' dan it-tip. Sfortunatament, illum il-ġurnata l-internet huwa faċli ħafna biex wieħed jidħol u jixtri anke minħabba forsi l-prezzijiet ikunu aktar attrajenti minn ħwienet u Malta, allura dak li jkun jgħidlek jiena jaqbilli nidħol nixtri minn fuq l-internet, nażel u inħallas u nirċievi id-dar. Jiena tkun forsi xi ħaġa faċli għal dak li jkun, però hemm ħafna riski warha. Fil-każ tal-viża l-ammonti ma jkunux kbar għaliex hemm il-limiti fuq l-ammont li jista' jkun użat. Fil-fatt lil Cini serqulu madwar 300 euro, inxtraw ħwejjeġ, mużika u biljetti taċ-ċinema f'Pariġi. Però mhux dejjem hekk, tispjega l-Ispettur. Ġieli meta jkollna hacking, meta wieħed jidħol fis-skemm qed jagħti qed jgħaddi l-flusu, però għax daħal fis-skemm. Hemmhekk jitilgħu mijiet teluf. Jiġifieri, però jekk ħanibqgħu fuq is-suġġett ta' credit card, ġieli kellna sitwazzjonijiet li telgħu eluf, però mhux eluf kbar għaliex minħabba l-fatt li jekk ikunu unauthorized dak li jkun minn ħin għal ieħor se jidħol fil-kont tal-bank, se jirċievi statement u se jinduna li kien hemm pagamenti li ma kinux awtorizzati. Li wieħed għandu joqgħod attent l-Ispettur enfasizzatu iktar minn darba għax għalkemm it-tama l-aħħar ma tmut ftit huma l-każi fejn il-flus ittieħdu lura. Fl-esperjenza tiegħi ma tantx kelli każijiet fejn il-flus inġabu lura. Sakemm ovvjament l-issue ħatkun mal-bank u dejjem jirrapporta l-bank u mbagħad il-bank ovvjament ħejdulu mur għamel rapport mal-pulizija. Ir-rapport jiġi ppreżentat il-bank u mbagħad tkun issue bejn il-klijent u l-bank. Ovvjament aħna min-naħa tagħna ħankomplu l-investigazzjoni, però kemm se nġibu l-flus huwa diffiċli.